Il-maġġoranza assoluta tax-xufiera tal-Malta Public Transport il-ġimgħa segwew l-ordni tal-General Workers Union u strajkjaw għal ġurnata. Il-General Workers Union qed titlob kundizzjonijiet aħjar għal ħaddiema kollha fosthom nofsija brejk għal kull 6 sigħat xogħol u titjib fil-paga. Minkejja l-medjazzjoni mill-Ministru Joe Mizzi, il-ħamis filgħaxija ma kien hemm ebda żblokk bil-konsegwenza li eluf ta' persuni kellhom isibu mezzi oħra biex imorru minn post tal-ieħor. Dan kollu wassal il-kumpanija Malta Public Transport biex tirrikorri għal qorti ċivili li b'mandat t'inibizzjoni proviżorju ordnat lill-unions biex jappoġġjaw lill-kumpanija fl-obbligu tagħha li topera mill-inqas 50% tas-servizz. Kien biss ftit tal-ħin wara li nħareġ l-istess mandat li s-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb indirizza konferenza stampa b'reazzjoni għad-deċiżjoni tal-qorti. Konferenza li matula wissa li l-Union mhux se tbaxxi rasa quddiem it-teddid. Jekk taħsbu illi bli għamiltunna llum fil-qorti, aħna ħanibżaw, aħna ħanajdu issa l-deċiżjoni l-qorti ma nistgħu nagħmlu xejn. Il-kumpanija li tgħidula pubblikament iva ħanamlulek kumpanija. Iva ħanamlulek kumpanija. Hawnhekk żied li jekk il-Union tingħata direzzjoni legali biex tobdi l-mandat t'inibizzjoni, din se tkun qed tuża l-mezzi kollha disponibbli għaliha biex tipproteġi l-ħaddiema. Jekk ħajkollhom jidħlu nofs il-ħaddiema biex jagħtu s-servizz, dawk l-istess nofs ħaddiema ħajkollhom direttivi oħra xi jsegwu biex nagħmlu l-affarijiet ċari. Li l-istrajk li kellu wkoll l-appoġġ tal-Union ħaddiema maqudin kien wieħed suċċess ikkonfermat ukoll il-Malta Public Transport li qalet li filgħodu kien offrut inqas minn 10% tas-servizz. Rata li telet mal-jum anke wara d-deċiżjoni tal-qorti, tant li fl-4 ta' wara nofsinhar kienet ikun offrut ftit iktar minn 30% tas-servizz. Filwaqt li skuża ruħu mal-pubbliku tal-inkonvenjent, il-General Manager tal-Malta Public Transport Konrad Pule irrefera għad-deċiżjoni tal-qorti li 50% tas-servizz irid jibqa' għaddej. ċaħat li dan huwa biss obbligu tal-kumpanija u rrefera għar-responsabilità tal-ħaddiema. Il-liġi speċifika ħafna. Il-liġi li tajt hija li l-kumpanija hija obbligata u l-impjegati huma obbligati li jipprovdu 50% tas-servizz. Tajjeb. U l-liġi tirreferi għal notice fil-Gazzetta tal-Gvern fil-fatt li naħseb ħriġna fl-istqarrija tagħna tajjeb. Li ta' tirendi kont ta' pereżempju xufiera 350 xufiera, mechanics, 10 mechanics, inspectors, 10 inspectors, ġifieri il-liġi tirreferi għall-impjegati. Pule sostna li l-Malta Public Transport tibqa' miftuħa għat-taħdidiet iżda akkuża lil General Workers Union li tmexxi l-aġenda tagħha minn ħaġa l-oħra waqt id-diskussjonijiet. Tenna wkoll li l-bidliet kbar li bdiet titlob l-Union ma setax ikun hemm qbil dwarhom fi 48 siegħa. Pule ċaħat ukoll l-allegazzjoni li l-kumpanija tagħti kundizzjonijiet aħjar lil barranin. Il-kundizzjonijiet tal-barranin huma l-istess eżatt bħal Maltin u ma skont il-collective agreement li hemm fis-seħħ illum. Ħaġa importanti nifhmuha. Illum hemm collective agreement fis-seħħ li kien ilu fis-seħħ għal dawn l-aħħar 3 snin nofs 4 snin u għadu fis-seħħ. Aħna qed niddiskutu ovvjament huwa l-collective agreement ġdid wara li jiskadi dal-agreement li hemm illum.